sala tal-Palazzo Maltija San Paolo Apostlu f'Toronto, jiena fil-rifenek nagħtikom merħba. Illum il-Maltese Canadian Federation organizzat riċeverment fis-sala tal-Palazzo Maltija Kanadiża San Paolo Apostlu. Bħala ringrazzjament lir-rappreżentant tal-Bank of Valletta, is-Sur Emmanuel Ciappara, li sfortunatament ser iħalli dan il-kargu ta' rappreżentant tal-Bank of Valletta, kemm ukoll ser jittira mix-xogħol. U issa ngħaddi għall-President tal-Maltese Canadian Federation, is-Sur Joe Sherry. Fisem sħabi tal-Kumitat, Leali Greg, Eli Baldacchino u Paul Portelli, nixtieq l-ewwel nett nirringrazzja ħafna lill-Manuel għall-ħidma tiegħu kbiru hawnhekk fostna, għas-support tiegħu li dejjem tagħna kemm finanzjarjament u kemm bħala commitment lill-komunità u kull gażin u kull assoċjazzjoni li għaw hawnhekk nirringrazzjaw. Il-Bank of Valletta id-deċida illi jalaqa kollox l-uffiċċju tiegħu fil-Kanada. Għal din l-okkażjoni għaw ħafna mistednin fosthom il-Konslu Ġenerali għal Malta is-Sinjura Ruth Farrugia, il-Kappellan tal-Palazzo Maltija Kanadiża San Paolo Apostlu Patri Karen Borg, ukoll Patri Dominic Cacchia, assistent kappellan, kemm ukoll ir-rappreżentanti tal-Każini Maltin u Għawċin, fejn kollha se jippreżentaw rigal lil Manuel Ciappara lil mara tiegħu Tania bħala tifkira u tgħinuna li huwa ta' il-Każini Maltin u Għawċin. Il-Bank of Valletta minn dejjem kien minn ta' qudiem sabiex jolli u jġib il qudiem it-talent Malti fil-Kanada. Fil-komunità u fejstajt dejjem. Insomma, jen ovvjament l-sallum il-konna fuq xuxin. So, anyway, u għal-peċir tijaj jill-lum biex najtek għet nil-ta mal-ħbib. Nishtin sajjaħ il-Tanja. Ejla, għax inti tritta mestu xtaħ. U ovvjament, aħna kienet esperienza tremenda li ovvjament ġejna hawnhekk. Bħal ma tafu aħna għaddejna ħin mhux ħażin pajjiż ieħor il-bogħod fejn hemm kwantità kbira ta' Maltin u kien pjaċir kbir illi aħna tajna dak snin kollha kemm hemmhekk u anke hemmhekk fost il-Maltin. Sfortunatament bħal ma nafu li Malta biex ngħidu hekk, illi jeżisti ċertu stereotype biex ngħidek fuq l-immigranti, illi aħna nafu li mhux minnu. Il-Malti huwa l-karattru tiegħu biżel, bil-għaqal, ma jtaqalbu minn xejn, jaħdem, ma jaf qatt u anki jħobb ħafna l-artu. U dik naħseb jien li l-iktar ħaġa li lilna tatna wens meta aħna konna kemm l-Awstralja anke hawnhekk għaliex għalkemm konna l-bogħod ħafna minn pajjiżna, imma fil-fatt konna fost il-ħbieb u hawnhekk u kien pjaċir kbir tagħna li sibna ħbieb li kwitawna ma nsomma. U oħrajn li ovvjament għandna sibna li dejjem li għandna għazbijom. U ħbib li rispettawna u ovvjament anki għandna għalix dejjem għandna għazbijom. Kull meta kull fejn konna ħadna gost, mux għalix intom l-għajduna, bis, imma raġa ħad. U inti daħna ovvjament jibqek, għamil, taf inti, jibqek ġenwerament, jħu gost bil-kumpanija tijek, u ġifiri tinduna. Bħalma tamil mara tijek, ma ta' tal-għani, jħin kol, kontinuament.
imma so barra tani għan ixtin sejjaħ l-Anna. Ekki permetti li nara l-fadja. Tnejke li nisa. Waħda ta' veru. U l-ora naħseb iktar ta' veru. Għax naħseb li għanna ta' fiktar affarijiet mill-li ta' fil-mara tiegħi. Pero kien ovvjament pjaċir kbir li għem bħalma tafu, kien hemm Albert qabli. Il-Bank of Valletta minn dejjem kien ta' qoddim sabiex jolli u jġib il-qoddim it-talent Malti fil-Kanada. Aċċettat li hija taħna miegħi, kien vera privileġġ li għandna ħadmet ta' snin kollha, bniet Malti tafu intom kemm hija kulħadd. U jiena nistanejt li kont infortunat li ovvjament sibtlila tajnuna immensa u. Qal ukoll illi kemm ilu hawn għamel ħafna ħbieb li issa se jimmissjom. Ukoll irrigrazzja lis-segretarja tiegħu, Anna Maria Cortella. Hija ovvjament. Jien naf inni m'għandix iktar xi ngħid għaliex fis-sens li bħalma qed ngħidu. I mean il-ħbieb kull okkażjoni kull meta morna dejjem rajna illi lilkom il-kol kemm intom tieħdu gosb xi xi titqu tajtu naqra tinku xi xi bħalma jkien hi dan ma sakemm ma jtellaħħom li xavolja ta' meta jtellaħħom li kollu noqgħod. Pero għen, aħna nissa insomma xarna vjat. U rrid ngħidlek li dawna probabbli għaw iktar biex ngħidlek huma sentimenti importanti għalina. Imma hemm huma sentimenti sbieħ u ovvjament kemm nistgħu anke bħal huma tradizzjonijiet tagħna nippruvaw insammuhom kemm nistgħu għaliex ovvjament dawk huma l-affarijiet li jorbtuna. Ma' l-familja tagħna u ovvjament anke ma' pajjiżna. Bħal ma qed ovvjament ilna ta' snin kollha hawnhekk serna nafu wkoll il-żewġ konsli oħra, il-konsli dhom ma nistax narafha għax naħseb li noqgħod. Ma nafx fejn marek. Hawn hija. So tajjeb misrud. Huwa pjaċir tagħna wkoll, ma nistgħux ingawluha bħalma gawlejna ta' qabilha, però ovvjament inħallu likom ilkom gawlu r-rut li hija mara eċċezzjonali li ser nafuha u pjaċir kull tagħna. So nixtieq ngħid il-ladies kollha, il-volontiera speċjalment illi taħdmu tant. Kemm għal-festi u anki ovvjament fl-għadni tagħkom l-importanza kbira li għandkom daw il-clubs u għegħen. Grazzi. Manuel, nifraħlek, nawftit jibor ta' s-siremti, membru parlamentari, ta' għandi mmanġa passiġġa. Għadġom s-kutti jħor ma' nemmenna t-torof, ġifiri. Mamma, Tanja, Anna, grazie ħafna tal-li. Għadduni ħafna, għadduni partiminkom, ma kienx bżonnu bħala customer, ma still xorta entuni fil-xol tal-li mwetta għad-dal-fitċur li konna nafu bħuxuxi. Imma għal-ħan nisjaw kol. Tanja u koll, għax kienajra mħin jamil xej, nekwaw dritta, mekwa nistaqbux, ok? Lele, ma għal hija xej, tħares li jissama, għax anka l-anġbi, n-nisa kienu jidru. Veru, ruk. Dal-axra kont il-ġismu, għaw il-knisja għaj kuntek, il-ħattu l-lum, il-tantej l-nisa, l-istess wahda bħin, ma l-istess l-nisa. So, again, on behalf tal-konsul li ġew qabli,
Okay, nirringrazzjak, għax għamilt ħafna mal-konsulat tagħna, għamilt ħafna mal-immigranti Maltin. Madomx immigranti minn il-ġurnata well settled here in Canada. U ħadu gost li intaqgħu miegħek, kulħadd kellu tkliem ta' tifhim minn għandek għalik. Għandna minnaħa tagħha laqgħatom ħafna paċenzja u tagħhom kemm informazzjoni kellhom bżonn. Repetit meta xi ħadd ma fehmx, jiena ma ġejtx ma kellix għalfej jiġifieri, imma dak li nsmajtu minn in-nies li ċemplulna fuq ħaġa jew oħra, speċjalment dak li jieħdu pensjoni minn Malta u kellhom il-pensjoni ma' BOV titħol dirett tan-ngħid. So kif kont qed ngħid, għal disem kulħadd nixtieq nirringrazzja l-komitti tal-ħintkom ta' kollox, għandmelu Tanja, have a good trip back home. Enjoy your family again. Had see you in the cookie at least a Nico. All right, it's an asset Skype, and my physical met. Had gone daka. Nicht will kommen, dass du da look at Pierre. Okay, okay. Anyway, thank you very much. Ta con los, you will nicht will kommen, kol hat an an steht let is a job marai. Okay, it con an alta mas para bit con this this building con. Halina rapid data space. All right, thanks again. I'm going to go to the house. U kindejem memlest biex jenna. Barra minn ekkin ħabib kbir u kħal, ħabib l-istajna naqsmu flimkien il-taħin kun għaddej minnu, tanja minna ħal-ohr, minna ħadħaxħa, kienet kulta t-palata taħħa, u ruta għandara ġun, imdan la kienet taħħa. Għaxi għabaltej taħħa uħafna nisa. Tiku għanna n-tjermu differenti. Pero marren, u tanja nishtiqom billi ikolkom il-termen taqom sabiħ, il-termen fejn s-tlodu il-familja taqom, l-għodu il-xurxin izjed, l-għodu għakke il-ħajja izjed. Taj, grazie per tal kolli li kontu għal-komunita taqna, għal-komunita maltija ġerali, u jgħal il-mulejkum maqom għalli tibqaw l-għodu din il-laqda li għakom flimkien. Tajjeb? Onera komanda. Bħaġin emmek, konti ġetil għana, u ta' minnetkom. Grazie. Grazie għalli. Nistiet s-sanib dan billi Fisherman Federation, namlu kom daċxej ta' presentation. Jina għent t-kallimna fuq restaurant li jem il-Birgu. Tal-Patu. Naf li tabbiħ u jolbu. U nishtira li Fisherman Federation, sħabi u membri ta' Federation, nafu kum voucher biex intu Tanja, la tkunu Malta, morru tiħu ikla tajba u tiftakru fina. Nistie najja nissa l-klabijiet li jistiju jgħamlu presentation. Tiftakru fil-mod ta' bekla. U rrid nirringrazzjak ħafna
tal-għanuna li tajtna kan jillik għawek s-snin u tal-parir li tajtna u nishtiq lek all the happiness in the world when you over there and want to just you decide to do when you go back home. Thank you very much. Na ja sa škola na Malti, muska, Karuljaja u studenti u Taha. Xewħat fil-ħajja tiegħek ġdida ġewwa Malta. U nixtieq ukoll nieħu l-opportunità biex nirringrazzjaw ukoll lill-Anna Marija għas-servizz effiċjenti li dejjem tat lill-komunità Maltija. Grazie.
għax min tista' sejra kwalidek u ħadkom mal-familja, so nistgħu. Alicia de Battista u Salina de Battista ripprezentaw bukket fjuri lill-Anna Maria Portelli. Kien hemm xi prezentazzjonijiet oħra. Is-Sur Ciappara ringrazzja l-Kumitati kollha, kemm ukoll lil dawk il-volontiera għall-għajnuna li jagħtu sabiex l-ak aktar jissodaw il-komunità Maltija u Għawxija barra mingħajr Twelidu. Huwa qal ukoll li kemm ilu hawnhekk għamel ħafna ħbieb ukoll ser jimmissjon. Is-Sur Joe Sherry, il-President tal-Maltese Canadian Federation, ringrazzja l-Emmanuel Ciappara fejn dejjem kien minn ta' qudiem sabiex jgħin lill-laqdiet Maltin, kemm fil-Kanada, kemm ukoll fl-Amerika. Mbagħad wara qasam il-kejk. U dan kien il-programm tiegħi għalikom illum, nittamaw illi kien interessanti, nirringrazzjakom tal-attenzjoni u sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-programm ieħor jiena Friferek minn Toronto. Inselmilkom.